24 persuna oħra fiequ mill-COVID-19 f'Malta biex issa t-total ta' persuni mfejqa tela għal 150. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci qalet li l-etajiet tal-persuni mfejqa jvarjaw bejn l-10 snin u 80 sena. Fl-aħħar sigħat ġew ikkonfermati 12 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna illi nstabu fost 726 test illi saru fl-aħħar 24 siegħa. Il-Professur Gauci qalet ukoll li pazjent qed jinżamm fit-Taqsima tal-Kura intensiva fl-isptar Mater Dei fuq ventilatur. 3 mill-każijiet ikkonfermati 3 huma membri tal-istess familja li huma relatati ma' każ li kien ikkonfermat jimilu. Dan huwa Malti ta' 34 sena li ma kienx qed imur ix-xogħol, Malti ta' 19 sena li ma kienx qed jattendi lezzjonijiet u Maltija ta' 62 sena li ma taħdimx. Kien hemm ukoll grupp ġdid ta' żewġ tiqraba, pensjonant ta' 81 sena u Malti ta' 48 sena. L-awtoritajiet tas-Saħħa fil-fatt għaddejjin bl-intraċċar tal-kollegi ta' dan tal-aħħar. Maltija ta' 27 sena wkoll riżultat fil-pożittiv. Din taħdem f'kumpanija privata iżda ma jkollix kuntatt ma' klijenti. Każ ieħor jinvolvi Indjana ta' 50 sena illi jgħix Malta. Sirjan ta' 33 sena riżulta fil-pożittiv ukoll iżda dan ma kienx qed jaħdem sakemm kien bis-sintomi u jgħix waħdu. Fl-istess ħin Etjopjan ta' 38 sena wkoll irriżulta fil-pożittiv. L-aħħar 3 każijiet huma lkoll persuni li jgħixu fiċ-ċentru l-miftuħ ta' l-għaxar li jinsab taħt kwarantina. Dawn huma Libjan ta' 22 sena u żewġ Eritrejani ta' 41 u 30 sena. Il-Professur Gauci qalet li l-awtoritajiet tas-saħħa għadhom qed isegwu t-tendenzi tal-pandemija anki f'pajjiżi oħra. U allura aħna qegħdin inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni. Importanti ħafna li jsir il-monitoraġġ biex naraw li aħna ma jkollniex iktar żieda ħalli aħna nkunu żgur li dawk il-miżuri li qegħdin aħna nagħmlu jkunu qegħdin jiġu segwiti. U dan kollu huwa importanti li jkun hemm il-kollaborazzjoni tal-pubbliku